sriebet ta' karozzi sewwieqa frustrati, tempri tilgħin u trabijiet li m'hemmx li jispiċċaw. Xeni komuni fit-toroq Maltin dan l-aħħar u fosthom fiż-żona ta' Buqana. Ix-xogħlijiet f'din iż-żona ilhom għaddejjin ix-xhur issa bla ebda ħiel ta' meta se jitlistew. Xogħlijiet li qed joħolqu inkonvenjent kbir lil dawk kollha li għal xi raġuni ikollhom jgħaddu minn dawn l-akwati. Dawn jinkludu lil dawk kollha li jgħixu fl-akwati ta' ħad-dingli, ir-Rabat, ħaż-Żebbuġ, kif ukoll dawk mill-Imġarr, il-Baħrija, il-Mosta u żoni oħra bħal Bumarrat. It-traffiku li qed jinġema' kawża tax-xogħlijiet ikompli lil fit-tmiem il-ġimgħa meta ħafna jerħula lejn ix-xtajtiet u jgħaddu minn din it-triq biex jaslu lejn it-tramuntana tal-pajjiż. Infrastructure Malta bdiet biex xogħol fuq din it-triq iktar minn 7 xhur ilu u iktar minn xahar u nofs ilu il-Ministru responsabbli Ian Borg kien qal li x-xogħol miexi b'ritmu maġġel. Iżda bosta sewwieqa li kollhom jgħaddu minn din ir-rotta u jqattaw minuti twal imwaħħlin fit-traffiku ma jaħsbuhiex bħal Ministru.